Sister Teresa, insellimlek u nilqek għal programm ieħor sejjaħtilkom ħbieb il-paċi miegħek. Nibdew billi nsejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Insellimlek Romina minn qalbi u grazzi tas-servizz li tagħti jekku waqt dan il-programm tagħna wara li tkun ilek bis-settema tingħati għaw. Inselli għalik, Sister Teresa wkoll, insellem li semmija tagħna wkoll inkompli ġifieri wara inni ġurnata nsemmilhom. Infakarkom li iktar tardek ser niftu anke l-linja tat-telefon għalhekk tistgħu teħdu nota tat-telefon li huwa 21453 u tistgħu wkoll tibdew minn issa tibagħtu l-messaġġi fuq 7979 1023 biex tibatulna xi ħaġa anke fuq dak li ħadd waslinna illum Sister Teresa. Grazzi, Sister. Grazzi Romina lilek ukoll. Ekku issa tajjeb semmija li ninġabru ħalli nitolbu lill-Ispirtu Santu jiġi fuqna ekku ħalli jenna nisimgħu din il-kelma tiegħu waqt din il-lezzju divina tagħna tal-lum. Ejja Spirtu Qaddis, umlini bil-qawwa tal-preżenza tiegħek. L-istess kif ejt il-50 inti kont imlejt lill-ewwel insara. Ejni nitbattal minn dak kollu li hemm ġewwa fija, mill-pjanijiet u l-proġetti kollha li nagħmel għalija nnifsi u għall-oħrajn. Għax b'hekk biss inkun nista' nilqa' aħjar il-kelma li sir tagħtini. Dawwa li moħħi biex nifhem il-messaġġ li għandek għalija. U kebbis li qalbi biex inwettqu f'ħajti u f'dik taħuti. Dan għall-akbar glorja tiegħek. Amen. Eżis semmija, illum dal-imgħallem tagħna Ġesu jixtieq jassigurak li l-imħabba bla limiti li rebħet lil ħafna qlub qabilna tista' iva tirbaħ lilek u lili wkoll illum. Ejjew nindunaw li hu l-isbaħ li hu l-aħjar, li min sab lilu sab il-ħajja vera, min sab lil Kristu għatmu waħdu. Ukoll jekk qiegħed fih ta' soddata jew għandu xi problemi serji madwaru, ukoll jekk uliedu daħluh ġodar tal-anzjani u abbandunawh. Għax eżis semmija jekk Kristu u magħna ħadtu xejn ma jista' jkun kontra tagħna. Imma min ma sabx lil Kristu, ukoll jekk għandu mara sabiħa tfal bil-għaqal, nies jiġru warajh, laħaq ma nafxiex u għandu flus kemm jesa' ġildu, jekk ma sabx lil Kristu jiddispjaċini ħafna lih. U jħossu waħdu internament u ikkundannat li jfittex xi ftit tal-pjaċir, xi ftit tal-gratifikazzjoni kullimkien. Għatmu ferħan fil-ġewwieni tiegħu u għalhekk għandu bżonn biss li jħossu maħbub. Allura jrid jara kif se jiddeverti għaliex hemm biss iħossu maħbub minn għalih. Hekk mingħajr ma jrid forsi jidħol anki fid-droga, fil-ġlieda l-poter, fis-sesswalità żbaljata, fis-sigħat quddiem it-television, fl-ikel u anki fil-biki. Dejjem aktar waħdu u msejken. Ma jistax ikun li tkun ferħana veru fil-ġewwieni tiegħek mingħajr Alla. Nifhmuha tajjeb eżis semmija. Barra minn Alla xejn ma għandu toma. Il-mulej tagħna biss ridlek il-ġid, allura llum se jiġi bil-qawwa kollha u jistiednek billi jgħidlek ħabib, ħabiba, ma nixtieqx narak iżjed f'dik is-sura. U l-mulej jekk tagħti każ ta' veru tisimgħu iva jkellmek fil-profond ta' qalbek. Ejjew nisimgħu din l-istorja ħelwa u naraw x'talima hekk sattina. Darba wieħed Skoċċiż li kien iħobb il-qattra u li kważi kuljum kien jispiċċa fis-sakra, inserta f'ħanut ġdid u bħas-soltu xorob bisħieħ, tefa' rasu fuq il-mejda u raqat. Meta qam, ra qudiemu stampa sabiħa ta' Kristu. Kienet stampa artistika li tal-ħanut kien iddobba minn xi membri
ta' Assoċjazzjoni Kattolika din ġbitu u dendila f'ħanutu. Ir-raġel iffissa lejn l-istampa u f'qalbu ħass min jgħidlu: ħabib, ma nixtieqx narak f'dik is-sura. Għax il-mulej is-semja jagħmel minn kollox biex jiġbidna lejh u jkellmek iva fil-profond ta' qalbek u jgħidlek ċar dik il-ħaġa m'għandekx tagħmilha imma jeħtieġ tibdilha. X'għamel dan ir-raġel? Mar fejn is-sitt tal-ħanut u talbu l-istampa, kien lest li jħallas kull ċenteżmu li kellu fuqu. Tal-ħanut iktar biex jeħles minnu ta' jelu. L-istampa ta' Ġesu twaħlet bid-dar ta' dan is-sakranazz u kull meta kien ikun sejjer lejn il-pub biex ileglek, kien jerġa' jisma' s-sentenza li sema darba f'dak il-ħanut. Ħabib, ma nixtieqx narak f'dik is-sura. U verament dan is-sakranazz irnexxielu jaqta' x-xorb għal kollox. Intu kol ħabib ħabiba, jekk inti għandek xi problema li qed niktek, għandek xi vizzju li qed jerrik, ma tistax taħfer, isma' allura leħen il-mulej minn ġo fik. Biex tennek ħabad stampa ta' Ġesu ħares fis-sleja u ħoss lil Ġesu minn ġewwa fik jerġa' jtenni kif tenna lil dak is-sakranazz. Ma nixtieqx narak f'dik is-sura, nixtieqek li tinbidel. Qed jgħidlek, isma' minni mid-dnub tiegħek, mill-mewt li tinsab fiha, ejja ndiħes miegħi ħalli mmorru flimkien u ngħixu fl-innoċenza, fil-paċi, fl-imħabba, fil-ferħ u l-ubbidjenza, iż-żmien tal-prova li qiegħed qiegħda fih, ħalli meta jasal iż-żmien u nsejjaħlek, insibek preparata biex tiġi tgħix u tgawdi miegħi għal dejjem. Jekk eżis semmija, jirnexxielna nagħmlu dan li qed jissuġġerilna dan il-maħbub tagħna Ġesu, kif irnexxielu dak is-sakranazz insiru żgħażagħ tafux. Ukoll jekk ix-xarbjat u l-kmix qed jidher fuq wiċċna. Għax l-imħabba ta' Kristu eżis semmija iżommok dejjem frisk u żagħżugħ. Eżis semmija, nibdew flimkien il-lezzjo divina tagħna u naraw il-mulej fuq xiex iridna nirriflettu serjament. Dan il-mulej ma jajjaqat wissina għax ma jixtieqx jitlifna kif għedna. Illum permezz tas-silta verament sabiħa li jirrakkuntanna San Mattew, kapitlu 25, versi 1 sa 13, se jgħidlek: tinsix tħalli l-mużbiħ tiegħek dejjem mixawl jekk trid tirbaħ dak li għalik hemm ippreparat. Ja silta forti ħafna ta'. Hija waħda mill-parabboli li tagħmel parti mid-diskors eskatoloġiku li jitkellem fuq in-naħa l-oħra, għax fiha Ġesu sa nisimgħu iħabbar l-aħħar ta' żminijiet bit-tieni miġja tiegħu, meta jgħid: kunu lesti intom ukoll għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fiha jiġi bin il-bniedem. U fuq dan il-kuntest li għandna nqiegħdu din il-parabbola li jita l-10 xebbiet biex nifhmu sewwa il-messaġġ tagħha. Nisimgħu b'attenzjoni li Romina taqranna din is-silta u naraw x'kelma jew frażi se jkellmek biha il-mulej illum. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabbola. Is-saltna ta' smewiet ixebħuha ma' 10 xebbiet li ħarġu bl-imsiebaħ tagħhom biex jilqgħu l-arus. 5 minnhom kienu boloħ u 5 qlin, għax il-boloħ ħadu l-imsiebaħ imma ma ħadux żejt magħhom. Waqt l-qlin ħadu mhux biss l-imsiebaħ iżda wkoll iż-żejt fil-kwies. L-arus iddawwar ma ġie u għalhekk il-kol ħadhom in-nas u raqdu. Imbagħad f'nofs tal-lejl instema' min jgħajjad: ara l-arus, ħorġu lqawh.
Dawk ix-xebbiet qamu l-kol u ħejjew l-insiebaħ tagħhom. Iżda l-boloħ qalu lill-laqlin: "Għatuna ftit żejt minn tagħkom għax l-insiebaħ tagħna ntfew." Qabsu l-laqlin u qalu: "Għandu mnejn ma jibqax biżżejjed la għalina u lanqas għalikom, l-aħjar morru għand tal-ħanut u jixtru għalikom." Xejn dawk marru biex jixtru, jiġi l-arus. Dawk li kienu lesti daħlu miegħu fis-sala għall-festa tat-tieġ u l-bib ingħalaq. Sa fl-aħħar waslu wkoll ix-xebbiet l-oħra u bdew jgħidu: "Sinjur, Sinjur, iftħilna." Iżda hu ġibhom u qal: "Tassew ngħidilkom lilkom ma nafkomx. Issru mela għaliex la tafu l-jum u lanqas is-sija." Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek, Kristu. Attenti eżis semmija, għax din il-parabola llum edha jgħidha lili u lilek ta'. Ħadu minna smajna, noqogħdu attenti ta'. Din id-dajsa li qegħdin fiha hawn għal ftit żmien, nibqgħu imqajmin sakemm twassalna fil-port ma' ġenb li mallem tagħna Ġesu. Fl-aħħar minuti marru jixtru dawn. Fl-aħħar minuti eżis semja ikun troppo tardi, tard wisq. M'hemmx ħin li tmur imkien biex tipprepara dak li matul ħajtek ma tkunx ħżint. Dak li għamilt. Kif isejjaħlek il-mulej, stop. Issa għandek iż-żmien, kemm trid għandek, użah bil-għaqal għax kif isejjaħlek daqshekk. Spiċċa fis-silta billi qalilna: "Issru mela għaliex la tafu l-jum u lanqas is-sija." Eżis semmija, l-għażiż tagħna Ġesu biex iwissina li ma hi il-kundizzjoni biex aħna nidħlu fis-saltna tas-sema, irrakkonta din il-parabola tal-10 xebbiet. Dawn huma d-damiġelli li kellhom l-inkariku li jilqgħu jakkumpanjaw lill-arus għaċ-ċerimonja tat-tieġ u minħabba li f'dak iż-żmien kienet drawwa li ċ-ċelebrazzjoni ssir bil-lejl, id-damiġelli kellhom l-imsiebaħ. Sa naraw x'tifsira għandhom dawn l-imsiebaħ. Il-parabola tgħidilna li 5 minn dawn ix-xebbiet huma qlin u 5 boloħ. L-qlin ħadu magħhom iż-żejt għall-imsiebaħ fil-waqt li l-boloħ ma ħadux. L-arus iddawwar kif smajna u ħadhom in-nas. F'nofs tal-lejl tħabbar li l-arus kien riesaq. Il-boloħ jindunaw li ma kellhomx żejt għall-imsiebaħ tagħhom, bdew jippanikjaw. Attenti, għax tista' tiġri lilna din, jasal l-aħħar mument tagħna u nibdew nippanikjaw, nixtiequ li nkunu wettaqna bosta affarijiet li bħalissa qed nitraskurawhom. Dawn daru fuq l-qlin li qalulhom ma jkunx hemm biżżejjed għal kulħadd. X'ġara waqt li marru jfittxu ż-żejt? Wasal l-arus, ix-xebbiet bil-għaqal jidħlu miegħu fis-sala tat-tieġ ferħana u l-bieb jingħalaq. Il-5 boloħ jaslu tard wisq, iħabtu l-bieb imma tweġiba hi: "Ma nafkomx" u jibqgħu barra. Forsi toħroġlok malajru tajt kemm kienu boloħ. Attenti eżis semmija, għax dawn il-boloħ kultant nistgħu faċilment inkunu aħna. Dan jiġri meta ma nġibux ruħna kif irid il-mulej. Isejħilna u nsibu l-bieb li jagħti aċċess għall-festa tat-tieġ magħluq kif il-fatt ġralhom il-boloħ. Inutli nħabtu b'insistenza għax ikun tard wisq. L-arus dan Ġesu li qed ikellimna llum ikollu jwieġeb: "Ma nafkomx." X'jrid jallimna tgħid Ġesu tagħna b'din il-parabola biex dan ma jiġrilniex? Irid ifakkarna li rridu nkunu dejjem lesti għall-laqgħa tagħna miegħu. Ħafna drabi Ġesu jħeġġiġna biex nissru propju kif għamel fit-tmiem dan ir-rakkont li qed nirriflettu fuq illum. Issru għax ma tafux la l-jum u lanqas is-sija. Iżda b'dil parabola jgħidilna li
Is-sara ma tfissirx biss li ma torqodx, iżda li tkun lesta. Infatti x-xebbiet kollha raqdu qabel ma wasal l-arus, imma meta qamu xi wħud huma lesti użaw l-għaqal u oħrajn le. Sister, għawafqek ftitek, nixtieq nafża l-semmija li qegħdin jisimgħuna bħalissa li aħna ninsabu live fuq Facebook, Radio Marija Malta, min jixtieq forsi anka jibgħat il-kummenti jew inkella juża flok jibgħat messaġġ juża il-kummenti minn fuq Facebook jista' jagħmel dan. Inħalli fidejk, kompli sister. Hawn għalhekk tinsab it-tifsira tal-għaqal u l-blu is-semmija. Ifisser li m'għandniex nistennew l-aħħar waqt ta' ħajjitna biex nikkollaboraw mal-grazzja tagħna, iżda li nibdew nagħmlu dan minn issa stess. Ikun tajjeb li kultant is-semmija nagħmlu waqt it-taskiet flimkien ma' dan li mgħallem Ġesu, naħsbu ftit u ngħidu lilna nfusna hemm ġurnata ma nafx meta li tkun l-aħħar waħda tiegħi. U nsaqsi li l-nifsi kieku kellu jkun illum. Kif jien? Ippreparata? Għandi bżonn nagħmel dik u l-oħra? Hemmx nirranġa. Nippreparaw ruħna. Isu llum se tkun l-aħħar ġurnata, dan jagħmlilna tajjeb ferm is-semmija ta'. Mhux biex ibeżżana le, ma biex nibdlu l-andament tagħna jekk għadu mhux kif qed jitlobna dan li mgħallem tagħna. U hawn is-semmija nindunaw kemm għandna bżonn nikbru fil-erf, f'erf nisrani, fl-erf ta' Alla. Il-ktib tal-erf ta' Kapitlu 6 isemmi żewġ tiġbijat ta' erf. L-ewwel erf bħala mużbieħ li qatt ma jintem dejjem jixal, jiġifieri bħala xi ħaġa li qatt ma naraw bajnejna f'din id-dinja. Ma faċli li nsibuha ġewwa qalbna għax qalbna dejjem tokrob għal dak li ma jispiċċax. It-tieni tixbija qed ixebbaħ l-erf bħala persuna li qiegħda tfittixna il-ħin kollu u kullumkien, mis-sebħ sa ma jidlam fuq l-għadba tal-bieb, fit-toroq sansitra f'kull ħsieb li aħna naħsbu ġewwa fina daqskemm minn barra ġisimna. Dan l-erf isemmija muħat li f'dan Ġesu, il-maħbub tagħna preżenti fostna. Għax hu biss minn dejjem ta' dejjem, imma magħna irid jiltaqa' fid-dinja u fiż-żmien. U importanti li nagħmlu attenzjoni għax jista' jiġri li dan kollu mhux dejjem narfuh. Is-semmija ma ninfixlux u nagħtu aktar importanza lill-erf tal-art u bżonjuż fis-soċjetà li fiha qed ngħixu biex naqilgħu x'nieklu, x'nilbsu, x'nonfqu fil-bżonnijiet tal-ħajja, imma dan l-erf li aħna tant nagħtuh importanza u sekondarju, ħafna sekondarju għall-erf li jdaħħalna fil-ħajja ta' dejjem. Dan hu l-erf li ma jiddependix mill-intelligenza imma mill-ispirtu qaddis ta' Alla. Dan l-erf idawwalna fuq il-ħajja, fuq il-mewt, fuq id-batija, fuq l-imħabba, fuq kollox l-imħabba ta' Alla għalik u għalija. Dan l-erf
Jurina li l-uniku sens tal-ħajja, l-uniku ferħ, l-uniku sodisfazzjon li l-bnedmin kollha jfittxu l-hawn u lin jinsab fil-fejqan tagħna minn ġewwa u fli ninsew lilna nfusna u ninataw f'qadi għall-oħrajn. Dal-erfes is-semmija jallimna niskopru li aħna maħbubin minn Alla u jallimna kif għandna nħobbu lil xulxin. Kelma waħda, dan l-erf minu u Ġesu Kristu. Iktar kemm taraf minu Kristu, iktar taraf x'inhi l-imħabba. Iktar kemm taraf x'inhi l-imħabba, iktar tgħix tassew u tgħix għal dejjem. U allura, jekk tagħmel hekk, tkun ċerta li l-mużbieħ tiegħek għandu żejt bil-kotra. Ejjew naraw propju x'inhu il-mużbieħ. Il-mużbieħ hu simbolu tal-fidi li ddawwa l-ħajjitna fil-waqt li żejt hu simbolu tal-karità li tmantni tagħmel kredibbli id-dawl tal-fidi. Il-kundizzjoni biex inkunu mħejjijin għall-laqgħa mal-mulej biex il-fidi weħeda, imma trid tkun ħajja nisranija għanja biex għanja bl-imħabba u l-karità lejn min hu fil-bżonn. Jekk aħna nħallu dak li jidrinna li hu l-aktar komdu jmexxina, infittxu biss l-interessi tagħna. Ħajjitna ssir bla ħila li tagħti l-ħajja lill-oħrajn u marel jidrinna li ma nkunu ħżinna ebda żejt għall-mużbieħ tal-fidi tagħna. Rridu nagħmlu l-almu tagħna semmija biex naħżnu u nerġgħu naħżnu kella jiġri li meta jasal l-aħħar mument importanti li sejjaħlek il-mulej issib din il-fidi kważi mitfija. Jekk minflok aħna nissru u nfittxu li nagħmlu tajjeb b'ġesti ta' mħabba, kondiviżjoni, servizz lil proxmu li jkun f'diffikultà, nistgħu nibqgħu brasna mistrieħa aħna u nistennew il-miġja tal-arus. Il-mulej jista' jasal f'kull ħin, imma din ir-raqda tal-mewt ma tbeżżaniex għax għandna l-ħażna taż-żejt imġemma bl-opri tajba ta' kuljum. Il-fidi is-semmija tispira l-karità u l-karità tħarsinna il-fidi. Nifqu ftit is-semmija ħa nisimgħu silta mużikali li sa terġa' tfakkarna biex ma nissugrawx inkunu mingħajr għaqal, imma nkunu dejjem imħejjija bħal dawk ix-xebbiet bil-għaqal. Għax ma nafux l-essija meta jiġi. Lanqas nistgħu nissugraw se tgħidilna li nħallu il-mużbieħ jintefa' imma nixeluh biż-żejt tal-imejjel tajba. Nisimgħu is-silta li jisimha Isru. Is-saltma ta' smawit, issir tixbaħ il-għaxar xebbit, li ħarġu l-imsiba tagħhom biex jilqgħu lill-arus. minnhom kienu bala u ħamsa qlin u l-10 li kienu l-imsieba ħadu l-kol huma sejrin. Il-bala ħadu l-imsieba imma żejt le ma ħadux, waqt li dawk laqlin li kienu ħamsa biss ħadu magħhom iż-żejt fil-kwiż. L-arus id-dawar ma ġie u għalhekk ħadhom in-nas u raqdu u striħu matul il-lejl mudlam, la l-arus hekk dam. Isru, mela isru,
stanna nippruvaw infem u man nistaw. Għamsu l-ħamsa u għalulom aħjar li tmorru għan tal-ħanut u tixtru għaxek intukom inda zejt malaj jintem fi xejn. Isru, mela isru, għaxra tafu l-jum u lanqas is-sijam. Isru, mela isru, għaxra tafu l-jum għasab wara is-sijam. Xintel u di l-arus daħlu mija u xebit u l-bibina la xin daħlu l-mistednin li daħlu ferħanin. Sa fl-aħħar waslu kol il-ħames bejbit u dawn ġew jgħidu iftinna iftinna dak il-bib. Għalilom il-mulej, najdilkom ma nafkomx, bel-isru għax intom la tafu dan il-jum, u lanqas is-sija meta tkun. Isru, mela isru, għax la tafu l-jum, u lanqas is-sija. Isru, mela isru, għax la tafu l-jum, għasab wara is-sija. Ejjew eżis semmija nindunaw li l-arus tal-parabola muħat li f'dan il-mulej Ġesu li jinsab fostna l-lum. U tafu intom li iż-żmien ta' stennija l-miġja tiegħu u żmien li dan Ġesu qed jagħti issa preżentement lili u lilek biħniena u sabar trement qabel tasal l-aħħar miġja tiegħu. Qed iwissina li dan iż-żmien għandu jkun ta' sara, xiġifieri. Żmien li fih jeħtieġ inżommu mixowla l-imsiebaħ tal-fidi tat-tama u tal-imħabba. Jixtieq li qalbna nżommuha miftuħa għat-tajjeb, għall-ġmiel, għall-verità, żmien li jeħtieġ ngħixuh kif irid Alla sakemm jiġi dan Kristu biex jeħodna fih dan il-missier. Kull ma hu mitlub minna eżis semmija qed jgħidilna Ġesu li nkunu mħejjija għal din il-laqa. Insaqsik ftit. Imħejjija jien tu sintendi anki jien għal din il-laqa. Jekk jiġi jħabtilna il-mulej il-lejla, se jsibna mħejjija għal laqa sabiħa, il-laqa ma' Ġesu wiċċ imwiċċ. U forsi terġa' tistaqsi, x'irrid nagħmel sew sister? Trid taraf, taqra s-sinjali tal-preżenza tiegħu, iżżomm il-fidi tiegħek mixowla kif? Bit-talb, bis-sagramenti, tisar biex ma torqodx spiritwalment. Il-ħajja ta' l-insara riqda jiġifieri ma tħaddimx u ma timxix spiritwalment, ħajja ta' diqa mhix ħajja ħinja. In-nisrani għandu jkun ħini bil-ferħ li jagħtih Ġesu. Biex ngħixu dan kollu eżis semmija jeħtieġ nitolbu nerġa' ngħid l-erf u l-għaqal. Kemm hu sabiħ l-erf. Nitolbu għal dan l-erf, infittxu l-Alla dan Alla li jrid jiltaqa' miegħi u miegħek fid-dinja u fiż-żmien. Kemm huwa importanti li nagħmlu attenzjoni għax jista' jiġri dan kollu mhux dejjem narfuh. U jasal il-mument u ma nsibux ruħna imħejjija. Però ma nippanikjawx meta tiġi din il-miġja aħħarija, miġja finali tal-mulej. Ma jridniex il-mulej nippanikjaw. Jekk ngħixu ħajjitna kif jixtieqna hu, m'hemmx problema, jarafna żgur. Wa dak il-waqt ukoll li jagħti sens lil ħajti u lil ħajtek. Il-fidi eżis semmija li qed inħadnu issa tfakkarna tafux kontinwament li iva xi darba għad iseħħ għalina wkoll dik il-laqa, il-festa tal-aħħar tat-tieġ,
bejni u bejn Alla tiegħi. Eżis semmija, issa s-silta li smajna ddaħħalna daqsxejn fina nfusna hux. Ix-xebbit li smajna dwarhom fil-parabola insibu ma xiex inxebħuhom fid-dinja tagħna hux veru. Għandna nies bil-għaqal bħal dawk ix-xebbiet mela le, li ħadu mhux biss l-imsiebaħ imma wkoll iż-żejt tal-imsiebaħ tagħhom. Imma disgrazzjatament għandna wkoll nies bl-għaqal li jixbu lix-xebbiet l-oħra u minħabba nuqqas ta' ħsieb u għaqal tagħhom batew ħafna. L-għaqal huwa don kbir, hija kwalità tant sabiħa u tant meħtieġa fil-ħajja. Ma nistgħux nissugraw li ngħixu mingħajr għaqal. Għalina l-għaqal mhuwiex xi kapriċċ jew xi ħaġa tal-lussu ta'. Mingħajru nitkissru u nagħmlu ħerba minn ħajjitna. Skont il-mulej Ġesu ikollna l-għaqal veru meta bħal 5 xebbiet orrif inżommu dejjem l-imsiebaħ tagħna mixgħula. Iżda xi jfisser għalina li nżommu dejjem il-mużbieħ mixgħul? Minn fejn inġibu għajt iż-żejt biex il-fjamma tal-mużbieħ tagħna inżommuha dejjem ħajja? Żejt jurjuna ferm tajjeb il-mulej Ġesu minn fejn inġibuh. U id-dawl veru li rider fostna u veru. Fiħu bieħ is-semmija aħna ninaqdu ma' Alla Papà. U jenna nkunu fidili leħ biex żgur il-mużbieħ tagħna jibqa' mixawl. Noqogħdu dejjem għassa biex fost it-taqlib u dlamijiet tal-ħażen narfu, nilmħu u nilqgħu il-mulej li jistedinna biex nimxu warajh. Ma nistgħux però nilmħu u nilqgħu lill-mulej jekk ma jkollniex il-mużbieħ tal-fidi li Alla jagħtina bħala rigal. Jeħtieġ li din il-fidi nżommuha dejjem ħajja biż-żejt, simgħuha tajjeb, biż-żejt tal-għaqda tiegħi ma' Alla u tal-opri ta' tiba u mħabba li nagħmel f'ħajti. Aktar ma ngħixu l-fidi, iktar immantnuha is-semmija. Aktar ma mmantnuha, aktar ikollna dawl biex ikollna l-ħila narfu l-mulej li jiġi jżurna fejn? Fis-sura ta' tant nies, fis-sura ta' tant ġrajiet u fis-sura ta' tant esperjenzi tal-ħajja. Li blaħ is-semmija huwa dak li jkuntenta rawu biss bil-mużbieħ u ma jħabbilx rasu biex ikollu żejt biżejjed ħalli jżommu jixal. Huwa dak li jgħid li jemmen u madan ukollu ma jgħix skont dak li jemmen. Huwa dak li ma joqgħodx attent biex iżomm ħajja l-fidi tiegħu u jispiċċa biex meta jaqa' fid-dlam jibqa' fih. Dan ifisser ħafna, Ifisser li meta jasal l-aħħar mument tiegħu isib il-bieb magħluq. In-nisrani jaqli mbagħad huwa dak li għalih Kristu huwa kollox, jiġifieri ħsibijiet li bihom ikun mimli moħħna jeħtieġ li jkunu taħt l-influwenza ta' Kristu. Id-deċiżjonijiet li tant drabi jkun hemm bżonn li nieħdu is-semmija jien u int iridu jkunu waqlin biżżejjed biex neħduhom skont it-talim ta' Kristu li mgħallem maħbub tagħna. Id-dinja tafux, timlilna widnejna bit-tewdin tagħha, imma Kristu biss jeħtieġ li jimlilna qalbna bil-kliem ħelu u sinċir tiegħu. Jekk fid-dinja is-semmija hemm xi ġbidna, Kristu għax m'għandux isaħħarna għal warajh. Jien u int tridu nkunu għaqlin biżżejjed biex ma ninsewx li ħajjitna f'din id-dinja hija mixja b'destin għal post finali, post ta' ferħ inkredibbli fejn San Pawl jgħidilna għajn qatt ma rat, widna
qatt ma semet u ebda qalb ta' bniedem ma tista' tobsor il-ġimiel li Alla ħejja għalik u għalija dejjem jekk inkunu ħabbrikna għalih matul il-ġranet li qed ngħixu issa fuq din l-art. Eżis semmija. Jien se ndur ftit fuq il-mulej u flimkien miegħa jgħidlu kemm nixtieq nagħmel progress fil-ħajja spiritwali imma kultant nibża mis-sakrifiċċji m'iniex lesta nikkontrolla, irrid nibqa' ngħix bil-kompromessi ħin talb ftit jew wisq nagħtik mulej. Tħallinix nitħaq iżjed bija nnifsi. Tħallinix inħobbok jekk mhux b'qalbi kollha. Tħallinix inservik jekk mhux b'determinazzjoni vera. Tħallinix nider tiegħek jekk mhux b'impenn sħiħ. Tħallinix inġorr il-mużbieħ bla żejt. Kemm jinbela kultant mulej, kemm naħli enerġija u kemm nitlef opportunitajiet. Mulej, tini l-erf qaddis tiegħek. Ħanieħu żejt fil-mużbieħ li ma nissugrax disfatti fatali. Mulej, għallimni nħobb kif ħabbejt int, naqdi kif qedejt int sal-ħasil tar-riġlej. Imli l-mużbieħ tiegħi bl-ispirtu tiegħek mulej. Hekk jixal tajjeb ħafna żgur. Kum nixtieq ukoll induru lejn Omna Marija u nitolbu għatenna biex il-fidi tagħna ssir dejjem aktar ħawtila permezz tal-karità ħalli l-mużbieħ tagħna ikun jista' jibda jilma minn issa waqt il-mixja tal-ħajja u mbagħad ikompli għal dejjem fil-festa tat-tieġ fis-sema. Wasal il-moment issa li niftħu il-linja ta' telefon fakarkom fin-numru li huwa 2145306 106 kif ukoll tistgħu tkomplu tibgħatu l-messaġġi tagħkom fuq 7979 u nfakkarkom ukoll li se jaħdilkom ħbieb jinsab live fuq Facebook ukoll. Tistgħu titħlu tħallu l-messaġġi tagħkom. Il-linja mela miftuħa, nistennew minn għandkom hekk jekk tixtiequ titkellmu xi ħadd ma' Sister Teresa dwar dan is-suġġett li huwa tant interessanti llum li qasmet magħna. Sister jidher li għandna telefonata. Hello, Radio Marija. Hello, bonġu, nsellimlek. Hello, bonġu. Bonġu hi. Nselmilkom. Semija kollha ta' Radio Marija. Hemm Sister Dalarus. Kemm iħobbi wissina. Iva. Ma jixtieqx jitlifna. Skużi? Ma jixtieqx jitlifna. Le. Dejjem isejjaħ. Dejjem. U daqqa bis-siġra u l-frijax jekk ma jeħdux is-sustanza ġvera. Naturalment ma jagħmlux frott u sa jiġfu jitqaċtu ma jżommx mazzok. U di bil-mużbieħ u bla safa li jiġu jistgħu jisirqulna, imma dejjem is-saltna talla dejjem dal-birekarus li għandna l-ħlewwa għandu li dejjem iwissina b'dis-sempliċità però kemm jiswew sister li qed tgħid inti. Dan id-dawl u dan il-mużbieħ iż-żejtu. Ma ninsewx, ma ninsewx. Nisimgħu kemm nisimgħu. Għandna widnejna u ma nisimgħux, naraw kemm naraw għandna jnejna u ma narawx. Issa din nixtieq nagħmel naqra punt hawnhekk lilek li qed titkellem tajjeb ħafna u qed tagħti ħafna. Però aħna rridu nġibu qudiem għajnejna li dan il-mulej Ġesu dal-Arus dan huwa kliemu kien jgħix fostna u kien jgħidha lil-folla. U għadu jgħidha sal-lum. Appunt hekk sa ngħidlek. U jiġifieri u għadu llum qed itenni għalina dan il-kliem ħelu li kien jgħidak iż-żmien, b'dawn il-ħafna kif qed issemmi inti. Tixbih sempliċi imma kemm jiswew. Iva. Għandu ħafna paċenzja, narah,
Imma once li nagħlaq il-bib, there is no more. Iva. Għalila s-sister Faustina, taħna dik il-tatlita kemm minħu preċir najda dem najda, tal-ħnina divina, għalla issa huwa żmien il-ħnina, wara il-ġustizzja. Jiġifieri aħna mhux biex naqtaw qalbna sewwa, imma biex nagħmlu ħilitna illi da ma nħallux għaddej dal-kliem. Ekku. Klimi, mhux klimna sister, u laqas huwa klimek, imma klim Alla nnifsu. Iva. Jiġifieri kemm hu importanti li aħna ma nħallux għaddejjek, jisu just Nikkonkludu, ta' xanna telefonata oħra. Daqqa ġim il-majstral, imma daw l-affarijiet irridu nieħduhom ħafna bis-serjetà u kieku tassew sister il-koll kemm aħna ninaqdu biex nagħmluha. Il-ġenna tal-art nibdew ngawduha minn hawn u il-paċi u s-serenità. Grazzi ħafna ngħaddu għal telefonata oħra. Grazzi, tolbu għalina sister. Hello Radio Maria. Hello, bonġu. Hello Radio Maria. Naħseb id-diqet tistenna. Tibżax, hawnhekk hawn SMS nixtieq inwieġbu naqra. Ma nafx semmiħ jew semmija, imma qed jgħid li jiftakar pereżempju, sister please pray for me as my bad past keeps coming back to me. Issa din, I know the past is over, ġifieri dan jaf, but it keeps haunting me, please pray for me. Anyway, namlu attenzjoni ħafna din bija. Dik propju bet inti tħoss din il-haunting li qed tgħid inti. Takar fil-mulej, f'ċerti sentenzi, kuj kollu il-mulej ikun ħdejh u tajdlu mulej kemm għamilt f'ħajti inxamil tħoss idejh imwaħla ma xuftejk, iskot jgħidlek. Dnubietek minn ħomor nar saru bojot passilġ. Biżgur ma niftakarhomx tfajtomlok f'qiegħ il-baħar. Imma nkunu ċerti minn din il-ħaġa, il-mulej mhux bħalna l-bnedmin. Li jiena ngħid xi darba ngħid dik x'għamlitli, dik kemm kiddit le il-mulej ma jagħmilx dan. Allura ibqa' tranquill jew tranquilla inti minn inti li tħallix din tiġi kekku kun pront, iva tajdlu grazzi dak il-ħin, imma grazzi u tipprova teliba. Naddu għal-telefonata, sister. Hello, Radio Maria. Wanġun, sellimlek il-paċi miegħek. Ma'kom ukoll, l-ewwel nixtieq ngħidilkom proset ta' dat-tagħlim għax hawn ħafna nies hemm bżonn li jisimgħuh u dejjem nitalmu. Iva. Nixtieqek tfisser meta tajt it-tieni miġja ta' Ġesu Kristu. Ara, t-tini miġja ta' Ġesu Kristu. Et narawhom bajnejna kuljum. It-tini miġja, meta ngħidu t-tini miġja, aħna t-tini miġja hija l-aħħar tad-dinja, nafu li xi darba id-dinja se tispiċċa nafu, mhux veru. Però għalina it-tini miġja hija dik il-ġurnata li jsejjaħli. Issa jien għalija t-tini miġja rrid il-mulej aħna hemm miġja meta ġi tarbija fostna. Imma issa l-miġja li rrid niftakar jien mhux meta ġi bħala tarbija dak ġi għamel xogħlu għalinna dan kull ma qegħdin nisimgħu u tisimgħu minn filgħodu sa flaxija bil-għajnuna talla fuq dan id-daqsxejn ta' mikrofon u daqsxejn ta' kmamar li għandna mgezzin hawn. Imma qegħdin iġifieri leħen jasal. Però aħna rridu nkunu attenti għall-miġja tiegħi li ġejja, il-mulej ġej biex joħodni. U dan qed narawhom bajnejna kuljum. F'nofsinhar aħna nxandru l-aħbarijiet tal-mejtin. Inti mjaf kemm għandek mejtin u jien għandi ħafna mejtin li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi. Mela l-miġja tiegħu jien irid inkun naf li dan sa jiġi għalija, kif għadna mhux biex ibeżżani, imma llum nipprova nibdel l-andament tiegħi u nixtieq nagħmel aċċenn daqsxejn jiena u li semmija kollha plas lili u lidna kollha li nxandru li nippruvaw nagħmlu il-ħila tagħna permezz ta' Kristu. Li ma nafx kif ħanaqbad ngħidha. Inkunu ippreparati li dak li pereżempju ngħidu inbetwu f'ħajjitna li kull ma nisma' jiena mhux ngħid il-Marija jiena nisma' ħafna. U sister, ir-Radio Marija għandi wieħed fi kċina nidħol fil-kamra tas-sodda nsibu, ma niqafx nisma'. Imma inti jekk tagħmel naqra eżami fil-għaxija.
Għamel bħal dak is-sakranat sħares lej xi santa. Jekk tista' tmur ħdej fl-Ewkaristija u għajdlu mulej x'għamilt illum jien ta' ġid. Imxejt xi pass. Għax mhux li nisma, għax jekk inti għandek ir-radios jiġru mal-kmamar tad-dar tiegħek u jiena nxandar, jiena ħana Italija u jekk jiena qed inxandar, imma jiena minix nagħmel dikka pass żgħir il-qudiem fil-ħajja tiegħi u jekk jiena ingerger nibqa' ngerger u jiena inseksek fuq l-oħrajn inkompli nseksek u jekk jiena bla paċenzja nitlifa u għadni noħodha, imma jiena x'pass qed nagħmel għax inti ismani ta' kemm lilek u kemm lili, se jitlobna ħafna iżjed kont minn dawk li mhumiex jisimgħu. Għax inti titmu tal-ġismek biex toġob lilu, għejdli xi ġifieri. Ek inti li tkun ħatamel dan ħanoġbu lil mulej bih mela tajjeb. Li ma joġbux neħħeħ minn ħajtek u hekk issir il-bidla fil-ħajja tiegħek. Iva, brava, Inti preċiż. toġob lilu. Iva, dik kollha, dik preċiż li qed tajt inti. Ara, għamilt il-konklużjoni tajba ħafna. Preċiża, veru. Preċiża. Daq ma toġbux, ma nagħmilix. Tifhem li kuhu kienu, jekk immur quddiemu, jiena ġili nsemmi fattijiet konkreti, per eżempju, immur quddiemu, mbikkija ngħidlu ma tafx ġrali, per eżempju, jkollok xi naqra klex xi naf imqar fuq l-iskola għax inti tixtieq li tdaħħal dawk il-lesson, per eżempju ma taqbilx miegħek il-headmistress u tħossok imweġġa u tmur quddiemu tgħidlu mulej għandi abtit nollija ma' seba' semata. U tara l-mulej qudiemek jibki tgħidlu qed titħassarni u mela jgħidliva qed nitħassrek ħafna Teres u għandek raġun. Imma jekk tibqa' tħares lejh u tibqa' titkellem miegħu, il-mulej iġibek inse u jgħidlek isma' Teres. Jiena jekk qed tinduna għandi id-dmuħ fiż-żewġ għajnejn, min-naħa qed nibki għalik min-naħa l-oħra qed nibki għal dik tal inti għandek abtit tolli għadek kif għattux jgħidli. Jgħidli mhux aħjar Teres tinsix li daqqa ta' ħarta tawni dawwart in-naħa l-oħra kemm għamilt jiena u żammejt iskiet. Fimtek ngħidlu mulej. Nagħti daqqek fuq il-bank u ninbidel. Tkissirx, sister, Le, mus nkisser. Ġifieri irid ngħid jiena u x'Romina, irid ngħid jiena li jekk inti tmur ħdejh, anki mkissra għax aħna ngħidu ħammur nitlob. X'sa nitlob? Inħossni mbiċċra. Inti xejn tibdix tajt ir-rużarju f'ġeħ kemm hemm jew Se jkollna nagħlqu bil-mod, sister. jew taqra l-kempis. Nixtieq inżid xi ħaġa oħra. Il-mulej Mesa jħobb minna l-obbedjenza. L-obbedjenza met inti anka hekk ikollok xi tgħid ma' xi ħadd, imma flok tgħidlu talaq ħalqek Iva hi. u titlob għalih. Grazzi si. Nirringrazzawk Nirringrazzjawk minn qalbna tal-ħsib tiegħek li samt magħna ma vera ninsabu ma fosi mal-ħin. Ta' grazzi ħafna. Sister, anka fuq Facebook kellna turnout tajjeb ħafna. Nirringrazzja lil dawk li daħlu kollha fil-paġna ta' Facebook, lil dawk is-semmija kollha li ċemplu li batu l-messaġġi, ċefina ħafna messaġġi ta' talb. Dawk ovvjament naqrawhom però ma nidħlux wieħed tajjeb. Inħalli fidejk sister issa biex nikkonkludu. Jera kull ma nixtieq infakkarkom li dan il-programm jiġi mtenni is-sibt fil-5:09 ta' filgħodu. Issa kunduru biex ngħidu talba hekku u nirringrazzjaw bil-mulej ta' dak kollu li għamel magħna waqt din il-lezzjo divina. Talba fit-tmiem il-lezzjo divina. Inrodlok ħar mulej Ġesu tal-kelma tiegħek li mhux biss tajta lid-disċipli 2000 sena ilu, imma li llum ukoll tajta anke lili. Għatini l-ispirtu qaddis tiegħek sabiex bil-qawwa tiegħu ngħix kuljum fid-dawl tagħha u sabiex bimħabba inwassalla lill-oħrajn. Dan itolbulek bl-interċessjoni ta' ommok u Ommi Marija li kienet l-ewwel waħda li laqata f'qalba u f'ħajjitha. Għal-glorja tal-Missier li mjak jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu. Amen. Jiena Sister Teresa fl-imkien ma' Romina nsellmulkom u nirringrazzjawkom li kontu magħna għal dawn il-programm. Il-paċi magħkom. Il-paċi miegħek ukoll, sister, grazzi lilek. Grazzi Romina. Klimi
ħajti